Il-prezzijiet baxxi li qed jiġu offruti lin-nies fuq pjattaformi online tal-kebs qegħdin jgħeddu lejxin tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni li waslu dawk li matul il-jum tal-Erbgħa ipparteċipaw fi protesta li ġiet organizzata mix-xufiera li jaħdmu f'din l-industrija bil-white plates. Aaron Gatt, il-President tal-Għaqda li tirrappreżenta lil dawn is-sewwieqa qal li hemm drabi fin vjaġġ ikun jiswa biss 5 euro u għalhekk sa 65% tan-nefqa tkun intilfet. Mhux hekk biss imma l-pjattaforma nfisha tieħu madwar 20% commission u wara li tnaqqas ukoll in-nefqa tal-insurance, il-manutenzjoni u l-VAT ma jkun fadal kważi xejn għax-xufier. Il-protesta bdiet kmieni filgħodu minn Taqali u x-xufiera bil-karozza tax-xogħol tagħhom saqu pass Kajman sal-Marsa fejn mal-karozza weħlu numru ta' kartelluni b'messaġġi li jinkludu fost l-oħrajn aħna mhux skjavi. Jisħoqilna pagi aħjar. Kif ukoll aħna nirċivu biss 35% tal-prezz. Waqt din il-protesta ħadu sem kemm xuffiera ta' karozzi kif ukoll vannijiet u l-ħaddiema kienu ta' nazzjonalitajiet differenti, kollha ban wieħed li jirċievu paga diċenti.